Karl Grech kien President tal-Kunsill Studenti Universitarji, il-KSU, f'isem l-Istudenti Demokristjani Maltin. Il-ħadd filgħodu Grech kien il-mistieden tal-Partit Nazzjonalista fil-Qawra biex jindirizza attività politika flimkien mal-Prim Ministru Laurence Gonzi. Matul din l-attività waqt li tkellem b'mod mill-aktar partiġan, Grech għamel sensiela ta' akkużi bla bażi fil-konfront tal-Partit Laburista dwar l-istipendji. Fit-tmiem il-laqgħa One News staqsal il-Karl Grech meta kien l-aħħar li tnaqqsu l-istipendji. Grech ikkonferma li dan seħħ fi żmien gvern immexxi minn Laurence Gonzi. Tista' tgħidli meta l-aħħar li tnaqqas l-istipendju għall-istudenti? Jidhirli li tnaqqas 2005, I think. Grech iżda iġġustifika dan it-tnaqqis billi sejjaħlu riforma. L-aħħar tnaqqis ikun fis-sena 2005 taħt Gvern Nazzjonalista. Kien hemm tnaqqis, però mhux il-punt li kien hemm tnaqqis, il-punt huwa li kien hemm riforma ta' żmien. Mistoqsib kemm żdiedet l tal-ħajja l-istudenti f'dawn l-aħħar snin, Karl Grech ma kienx jaf iwieġeb. Biex inkun onest, figura eżatta ta' b'kemm ola il-ħajja partikolarment għall-istudenti ma nafx. Però ovvjament l-għoli tal-ħajja jorqod il kulħadd. F'rapport li kien ippubblika ir-rettur tal-Università Juanito Camilleri kien qal li l-istipendji mhumiex sostenibbli, iżda Laurence Gonzi xorta reġa' appuntaħ rettur. Karl Grech iżda iddefenda lir-rettur. Li wieħed jisled biss il-punt tal-istipendji mhuwiex il-punt ta' dak ir-rapport.